F'Għawdex, il-Partit Laburista rnexxielu jikseb il-maġġoranza tal-voti u l-ġimgħa ċelebra dan is-suċċess fil-Qala. Hemm staqsejna lin-nies għaliex jaħsbu li Għawdex għażel li jġeddet il-fiduċja f'dan il-gvern. Mhux sinjal lill-Labor kienu qed jindunaw li huwa qiegħed mixi tajjeb fit-triq it-tajba. Bħala business hawnhekk marru tajjeb ħafna. Titkellem ma titkellem kulħadd jgħidlek hawn il-ġid, hawn il-ġid, hawn il-ġid. Qegħdin jafdaw għaliex dejjem għamel deċiżjonijiet taqlin, deċiżjonijiet li ħadhom għaliex jixtieq il-ġid veru il-lawċin. Mhux il-ġid qalbi li hawn kulħadd jaħdem, in-nies kollha jaħdmew, m'hawnx żgħażagħ li ma jaħdmewx. Jemmnu fih u li jgħid li se jagħmel jagħmlu. Li wieħed iwettqu tom ħafna ġid, tkellimt ma' ħafna wċin illum u jgħidulek il-ġid li għaddew dal-aħħar 4 snin qatt maraw. Għax li wieħed iwettqu, għax jafu li Muscat huwa bniedem onest, bniedem li jaf jmexxi l-pajjiż kollu. Għax kien hawn is-sinċerità, ħafna sinċerità. Il-ġid kiber, mhux Malta biss, anke Għawdex. Allura bil-korsu. Raħsilna d-dawl, raħas il-gas, olla l-pensjonijiet. Is-semmit kemm il-darba li Joseph Muscat u l-Partit Laburista dak li wedu wettquh. Għaldaqstant il-ħarsa lejn il-ġejjieni hija waħda pożittiva. Le, jiena nemmen fiduċjuż li dak li qal Joseph li qal iwettqu. Għax aħna għamilna 4 snin u nafu x'għamel, ġifieri żgur ħajjagħmel iżjed milli jagħmel. Qed narhom sbieħ għall-affarijiet li għamel il-Prim Ministru bl-wetta, kontenti u sodisfatti. Jiena qed inħares lejn dawn is-snin li ġejjin aqwa minn dawn iż-żmien li għaddew. Għax Joseph Muscat speċjalment li wieħed iwettqu. Naħseb jagħmel iktar milli jagħmel. Sabiħ ħafna ġej Għawdex, iktar il-futur sabiħ Malta u Għawdex kollha. Aħna fuq Joseph fiduċja kbira għandna li jgħid iwaqtu. Futur brillanti, anzi tant ħakollhom futur tajjeb iktar u iktar meta ssir il-mina. Nixtiequ jibqa' jagħmel il-ġid u aħna nibqgħu warajh. Aħjar ħafna. Iż-żgħażagħ rridu jkunu jufu kemm ġej aħjar, mhix jien, iż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ issa jistgħu għandhom dik il-push aktar qawwija għaliex qed jaraw kabinett aktar żagħżugħ. Jiġifieri Joseph Muscat qed juri lejn iż-żgħażagħ qed jgħidulhom isma' jien nafdakom.